Is-servizz ta' Childcare huwa parti mill-politika Trobbija Pożittiva li nieda l-Gvern u l-psikologa Katja De Giovanni iddeskriviet dan is-servizz li f'pajjiżna jingħata b'xejn bħala opportunità tajba għal Trobbija Pożittiva. De Giovanni qalet dan meta kienet qed tieħu sehem fil-programm One News Breakfast. Nafu wkoll li pereżempju anke mill-aspett personali meta jkun hemm ulied li huma waħedhom u fil-fatt issa naraw familji li qegħdin jonqsu, il-Childcare jagħti opportunità kbira li dawn it-tfal li m'għandhomx ħuthom ikunu jistgħu jissoċjalizzaw ma' tfal li huma xi ftit jew wisq tamparhom u allura dan se jgħin aktar meta jiġu biex jikkomunikaw. De Giovanni sostniet li Trobbija iżda tibda minn saħansitra qabel il-mument li fih jitwildu l-ulied. Rimarkat li tqala wkoll tilab parti importanti għat-Trobbija Pożittiva. Hawn ukoll dak propost iħares lejn is-servizzi li jeżistu. Issa jkun hemm ċertu nies li jkunu diġà qed jużaw ċertu servizzi. Allura dan il-mod aħna nkunu nistgħu naraw permezz ta' din il-politika. Min huma dawn in-nies qed jieħdu ċertu servizzi, pereżempju jistgħu diġà jkunu qegħdin jieħdu xi tip ta' servizz jew xi ħadd qed jarhom minħabba li hemm kundizzjoni ta' saħħa mentali fil-familja. Allura f'każ hekk inkunu rridu naraw kif se nissapportjaw aħjar din it-tqala li tkun ġejja. Min-naħa tagħha waħda mill-awturi tal-Politika, Angela Abela, qalet li bon tajba fit-Trobbija tfisser li tfal jitalmu jissoċjalizzaw aħjar il-qudiem. Fissret ukoll kif din il-politika għandha l-għan li tkisser iċ-ċirku interġenerazzjonali ta' faqar. Illi biż-żmien jekk jitkisser dan iċ-ċiklu interġenerazzjonali tal-faqar se jkollna iktar tfal illi morru tajjeb fl-iskola u f'soċjetà li hija bbażata fuq knowledge economy illi importanti li inti tkun taf biex l-ekonomija ddur biex ta' tipparteċipa fl-ekonomija. Ovvjament dina ħajkollha effett kbir.